Irkejjen fid-dar ċentrali u li tkellmu wkoll mal-Independent sostnew li ma hemm xejn xi żomm milli jissejjaħ vot ta' fiduċja fil-konfront ta' Adrian Delija fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Dan intqal b'reazzjoni għad-dikjarazzjonijiet ta' Delija fejn qal li taħt l-istatut il-ġdid vot ta' fiduċja fil-konfront tiegħu quddiem il-Kunsill Ġenerali ma jistax jittieħed hekk kif għadu m'għaddix il-perjodu ta' sentejn mindu tressaq l-ewwel vot. L-istatut il-ġdid jgħid li jridu jgħaddu sentejn mindu jkun jista' jittieħed vot ta' fiduċja fil-konfront tal-kap quddiem il-Kunsill Ġenerali. Adrian Delija sottometta ruħu għal dan il-vot f'Lulju tal-2019 u rebħu bi ftit aktar minn 67%. Madankollu sorsi tal-Gazzetta di Malta Independent argumentaw kontra dak li qed isostni Adrian Delija. Huma spjegaw kif il-fatt li l-istatut il-ġdid ġie approvat ftit tal-ġimgħat ilu, allura l-argument ta' Delija ma jrendix. Dan hekk kif l-istatut il-ġdid iqis il-vot ta' fiduċja ta' Lulju 2019 irrelevanti hekk kif ittieħed taħt l-istatut l-antik. Delija qed jaffaċċja pressjoni kontinwa sabiex jinżel mit-tmun tal-Partit Nazzjonalista wara li qal 3 darbiet infila f'ġimgħa ġie sfiduċjat f'organi differenti tal-Partit Nazzjonalista u għand il-President tar-Repubblika. Kunsill Ġenerali jista' jissejjaħ wara talba mill-kap tal-partit innifsu, mill-eżekuttiv tal-partit jew permezz ta' petizzjoni ffirmata minn 150 kunsilliera tal-Kunsill Ġenerali. Intant nhar il-ħamis li ġej se ssir laqgħa oħra tal-eżekuttiv b'aġenda li waslet għand il-membri ġimgħa qabel. L-eżekuttiv se jiddiskuti l-qagħda politika fil-Partit Nazzjonalista u azzjoni konkreta b'din tal-aħħar qed tixel bozzot ħomor hekk kif tista' tfisser tkeċċija jew azzjonijiet ta' dixxilpina fil-konfront ta' dawk li sfiduċjaw lil Delija.